L-aħħar 12 xahar raw lill-Gvern ġdid f'ħidma kontinwa biex isaħħaħ in-negozji. Kien hemm diversi miżuri li ħadna, kemm miżuri illi jindirizzaw il-kompetittività individwali tal-kumpaniji żgħar, medji u kbar fil-pajjiż. Rajna li ħadmu dawn il-miżuri, tajna iżjed diskrezzjoni kważi biex il-kumpaniji jkunu jistgħu jaħdmu iżjed libertà. F'konferenza tal-aħbarijiet bit-tema Gvern Pożittiv, il-Ministru tal-Ekonomija Chris Cardona fisser kif fil-passat kumpaniji ġodda jew kumpaniji li qatt ma kellhom suċċess f'kuntratti pubbliċi ma kinux jingħataw ċans. Għalhekk dan il-Gvern neħħa l-kriterju tal-esperjenza għal kuntratti pubbliċi ta' inqas minn €900,000. Minn Ottubru tas-sena li għaddiet ma baqgħetx tintalab bid bond fuq tenders dipartimentali ta' mhux aktar minn 120,000. Ma baqgħetx tintalab ukoll performance guarantee għal tenders dipartimentali għal kuntratti f'valur ta' €10,000. Spjega wkoll kif is-sistema tal-e-tenders qed taħdem b'mod sħiħ u qed tintuża iktar minn negozji żgħar. Il-Ministru Cardona qal li l-pass li jmiss huwa l-e-procurement dan biex tinħoloq sistema fejn sejħiet tal-offerti tal-entitajiet ikunu aċċessibbli online u simplifikati. Matul din is-sena l-Gvern ħadem biex jgħin lin-negozji f'dawk li huma finanzi. B'hekk il-Gvern għamel skemi bħal micro guarantee u micro invest ikunu żviluppati. Fakkar ukoll li fi żmien li ġej se tinħareġ white paper dwar il-ħinijiet tal-ħwienet. Illi matul din is-sena ser ikun qed inħabbru numru ta' riformi u miżuri li l-Gvern ikun qed jieħu biex jeduka iżjed l-intrapriża u ndaħlu iżjed l-element intraprenditorjali fost in-negozjanti Maltin. Il-Ministru Chris Cardona qal ukoll li fi żmien li ġej il-Gvern se jkompli jaħdem biex jistimula l-ekonomija, jerġa' jqajjem in-negozju filwaqt li jinċentiva l-ħolqien tal-impjiegi.